Nawkom għana għal-programm ieħor edukattivi illum il-ħamis u bħalkull narta ħamis nispellu daqsxejn ma' żewġ titfal minn kull skola. L-iskejja li qed nilagħbu magħhom din il-ġimgħa huma l-kulleġġ ta' San Inzjazju u l-kulleġġ ta' Sacred Heart. U Sacred Heart qegħdin ftit fil-vantaġġ, però ovvjament għadna nibdew daw ħajibqgħu jilagħbu ma' skejjel differenti daħin ħajintlab bħala league system fejn il-qofol kollu huwa li jakkumulaw kemm jifilħu punti biex naraw min ħajgħaddi għall-fażijiet li jmiss. Però qabel nibdew bil-logħba tal-spelling ejja naraw il-premijiet li ħajjilagħbu għalihom daw it-tfal. It-timijiet li jispiċċaw fl-ewwel, it-tieni u t-tielet post fil-klassifika finali ta' edukattivi se jingħataw trofew kull wieħed ġentilment mutilinna mingħand Sports Experience. Aparti minn hekk, it-tim li jikseb l-aktar punti li jispiċċa fl-ewwel post se jirbaħ vouchers għall-valur ta' 750 euro mingħand BDL Books. Sports Watch għal kull membru fit-tim mingħand Garmin Malta. Sessjoni ta' eżerċizzju li tinkludi t-tim sħiħ mingħand The Warehouse Fitness Studio. Provvista l xarta smoothies mingħand Dr. Juice. 1000 euro vouchers li jistgħu jissarfu f'prodotti ta' elettronika mingħand Astral Enterprises Limited. Biljetta tkun kull wieħed ġewwa l-Malta National Aquarium. Kull partecipant se jingħataw ukoll medalja bħala tifkira ta' partecipazzjoni. Intom ukoll tistgħu tilagħbu magħna permezz tal-logħba tagħna fuq Facebook, fiċċuna fuq tvm.malta, hemmhekk isibu post dedikata għal edukattivi, segwu l-istruzzjonijiet u tistgħu titlu fiċ-ċans illi tirbħu rigal ġentilment motilinna mingħand BDL Books. U minn hawnhekk nirringrazzjaw dejjem il-BDL tal-għajnuna illi dejjem itina fil-produzzjonijiet tagħna. Grazzi mill-qalb. U issa nistgħu ngħaddu biex nilagħbu daqsxejn ma' żewġ tfajliet, waħda għal St. Ignatius College illi hija Kimberly u ġveru. Mbagħad għandna l-lema illi ħadd tilab għall-kulleġġ ta' Sacred Heart. Il-logħba tal-spelling sempliċi ħafna 60 sekonda, 10 kelmiet, 5 bl-Ingliż u 5 bil-Malti. Punt għal kull risposta tajba u jekk ma tafuwiex tistgħu tgħiduli pass jekk forsi taqgħu għalkom u mbagħad jekk jibqa' għandna l-ħin nerġgħu lura għaliha. Jekk intom iġġibu kelma tajba ovvjament intukom il-punt u jekk iġġibu kelma ħażina nerġa' ngħidilkom terġgħu tibdew sakemm jew iġġibuha tajba jew taqgħu għalkom. Tajjeb? All right? U għandkom 10 kelmiet kull wieħed, jiġifieri il-ġlieda mhux kontra xulxin imma kontra l-ħin, it-tnejn li intom tifilħu ġibu 10 punti. U jiena ħanibda mill-iskola ta' San Inzjazju peress li qegħdin daqsxejn fi żvantaġġ ma' Kimberly. Xin tkun lesta Kimberly, jiena nibda. Jitlaq il-ħin ta' Kimberly. Lucrative. Le, erġibda. Lucrative. L-E-C. Le, lucrative. L-E-K. Le, lucrative. L-U-E-C. Le, lucrative. Jom kella id li pass? Pass. Stretch. S-T-R-E-C-H. Le, stretch. S-T... No, erġibda, stretch. S-T-E-R. Le, stretch. Tista tajdli pass? Pass. Substantial. S-U-B-S-T-A-N-T-I-N-A-L. Le, substantial. Kien għadda l-ħin emmek, ma stajtx naċċetta. Jiddispjaċini substantial ma nistax naċċetta ħielek, jiddispjaċini għax kien eżattament għadda l-ħin u bdejt forsi nħallik daqsxejn però. Ma stajtx. Mela, Emma. Lesta? Yeah. Ok, ħanħu daqsxejn nifsa xkont eċitata. Ma Kimberly eċitajt ruħijin. Mela, xin jitlaq il-ħin ta' Emma? Nkomplu. Emma, bicycle. B-I-C-Y-C-L-E. Proset, gelatinous. G-E-L-A-T-I-N-O-U-S. Proset, condescend. C-O-N-D-E-S-C. E-N-D. Proset, discernible. D-I-S-C-E-R-N-I-B-L-E. Proset, ferocious. F-E-R-O-C-I-O-S. Le, erġibda. F-E-R-O-C-I-O-U-S. Proset, bil-Malti, venerably.
V-E-N-E-R-A-B-B-L-I. Roset, imma ma jistax naċċetta, imma kon sejra tan tajjeb li ħallejtek għaddejja. Venerabli għatti li tajba, pero ovvjament biex nkunu fair, il-ħin kien laħa għadda. Roset, emmek tal-kelmit bl-Inglis, sfortunatament ma laħħaqniex tal-Malti, imma ma jimpurtax. Naddu daqxej għal-break qasir, mbagħad naraw il-punti u naraw sa nagħmlu wara. Lura mill-break u hemmhekk nistgħu naraw issa il-punteġġ kif marru fl-spelling. Sfortunatament m'għandna l-ebda punt għall-kulleġġ ta' San Inzjazju Kimberly rebaħ daqsxejn eċitament hemmhekk, però affarijiet li jiġru fuq it-television. Però għandkom ċans terġgħu tiġu terġgħu tkomplu tispellu, ġifieri il-prattika dejjem tgħin. Imbagħad għandna 5 punti għall-kulleġġ ta' Sacred Heart illi spellejt tajjeb, però kellek taġġirsit iktar, forsi daqsxejn iktar prattika inġibu daqsxejn iktar punti iktar tard matul is-sensiela. U issa ħanaddu biex naraw daqsxejn il-5 gruppi illi ħajilabu magħna l-attività ta' din il-ġimgħa. Kif tafu dana huwa programm fejn nitkellmu fuq attivitajiet kemm akkademiċi kif ukoll fiżiċi u llum ħanurukom waħda mill-logħbiet illi labu dawn il-5 tiskejjel ibqgħu magħna għax aħna reġa' ġejjin. Nilqgħukom għal attivi, l-attivi task li jmiss u din hija hurdle relay race. Kif qegħdin taraw hemmhekk diġà ippreparajnilkom il-hurdles, mela li tridu tagħmlu. Għandkom kollha skerati, għandkom 5 kull team. Kif tisimgħu s-suffara jitlaq l-ewwel persuna taqbes l-ewwel hurdle, tinżel taħt it-tieni hurdle, taqbes it-tielet hurdle, taqbes ta' warajja u ta' warajja, u mbagħad iddur mar-rodd is-safra. Iddur mar-rodd is-safra. U terġa' taqbes il-hurdle, taqbes il-hurdle u din il-kbira din tinsewx taħta. Alright? Tiġi tiġrijaw, taqbżu l-lajn, titlaq it-tieni persuna. Rajna l-attività illi kellna llum ma' 5 tiskejjel Sacred Heart, San Anton, Skola Nazzjonali tal-Isport, San Inzjazju u St. Thomas More illi labu flimkien. Tinsewx illi dana ligi, ġifieri dawk labu flimkien, u mbagħad għandna 5 gruppi oħra jilabu wkoll u eventwalment min jagħmel min ikollu l-iktar punti jista' jgħaddi għal fażijiet differenti. Aħna nżidu l-punti kollha wkoll li jkunu ġabu hawnhekk fl-istudio u naraw minn minnhom ħajmur l-aħjar. Għalhekk nistiedinkom dejjem tibqgħu żommu għajnejkom fuq dik it-tabella biex taraw il-punteġġ tal-lum bejn dawk il-5 skejjel l-scoreboard tagħna. U
aħna minna ħatana hawnhekk fl-istudio kif għadtilkom inna nilagħbu minna rit-tnejn. U nistgħu ngħidulkom il-punteġġ sissa. Sissa għandna lil Sacred Heart li qegħdin fuq quddiem b'40 punt u lil Kulleġġ ta' San Inzjazju 19 il-punt, però għada nilagħbu logħba tat-tarif ġenerali fejn jistgħu jirbħu sa massimu ta' 30 punt, jiġifieri għad hemm iċ-ċans illi jinqaleb ir-riżultat. Kunu magħna għada, inselmulkom.